Inselmulkom għawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Iva, u din il-ġimgħa qegħdin hawnhekk mill-Djamant f'nofs il-Mediterran għawdex għall-ewwel darba tista' tgħid. Inti Djamant, nofs il-Mediterran, għawdex inbiss, tagħtini serħan, dik ferħan. Għaltin hawnhekk biex naqlaw bajja fil-verità. X'hawnhekk hu. U l-bajja li stinqala tagħmel max-xara u mill-ebda bajja għajr ir-ramla il-ħamra. U bekk il-bajjiet dejjem jonqsu. Dawn huma l-bajjiet illi sissa għadkom tistgħu tivvutaw għalihom. Kif tivvota kemm tafsu l-link li hemm mal-video. Għar Lapsi, is-Siġġiewi. L-Għadira tal-Melliħa. Delimara u l-Inħawi f'Marsa Xlokk. Il-Bajja ta' Ħondoq ir-Rummien il-qala għawdex. Ir-ramla, aħna nafuha bħala l-ħamra, hija meqjuża bħala l-ikbar, l-isbaħ u l-inqas waħda minn susa, ġifieri li meta tħares leha hija mdawra bin-natura. Fil-fatt daw il-muntanji żgħar warajja huma dunes. Issa f'Malta u għawdex ftit hemm postijiet illi għandhom minn daw id-dunes magħmula mir-ramel u huma partikolari u għalhekk huma protetti kif qed taraw għaliex propjament fihom jikbru ċertu tip ta' xtieli, ċertu tip ta' pjanti u jgħixu ċertu tip ta' annimali. Ovvjament l-isem tal-bajja ġej mill-lewn ħamrani tar-ramel illi għandna f'dil-bajja. Il-baħar huwa inkredibilment sabiħ li tittoqgħod tikka żgħir attent illi lemmu law issib xi ġebla ġifieri anke fejn isir daqsxejn iktar font. Ġifieri tittoqgħod attent sakemm tinżel imma mbagħad la tinżel tista' tieħu pjaċir u tieħu gost f'dal-baħar sabiħ ħafna. Oqgħodu attenti, speċjalment f'ġurnata bħallum. Għax kif jgħidu, il-baħar għandu zaqq u radba, imma rasu qiebsa, ġifieri dejjem segwu il-bnadar lill-lifeguard ikun tella biex jinformakom dwar l-istat tal-baħar. Dejjem tinsewx illi hawnhekk il-lifeguard sas-sitta mbagħad f'idejkom. L-importanza ta' din il-bajja Il-parties. Vera. Hawnhekk kif iddur mal-kiosk f'Santa Marija jagħmlu parti. Mhux dik l-importanza, barra li hija waħda turistika għaliex hawnhekk qisu il-must come meta tkun turist f'Għawdex waħda mill-postijiet. Mill-parties ukoll, ma. Hija l-importanza storika propju ta' din il-bajja. Fil-fatt fil-bajja għaw fdalijiet ta' villa rumana illi din il-villa kienet avvanzata ħafna żmiena. Fil-fatt anka sistema illi saħħan l-art kella fuqha kif qegħdin taraw u anke l-arkitettura isbuħija ta' ġewwa kienet xi ħaġa impressjonanti. Immissa anke l-inkont dwar il-parties għax il-parties li jsiru ħafna. U fil-parties barra mill-fdalijiet rumani il-kavallieri kienu wkoll bnew xi strutturi bħal speċi ta' ħitan fil-baħar biex ikunu jistgħu jħarsu il-bajja propju mill-invażjonijiet tal-pirati li għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa avangard mhux ħażina li tibni fil-baħar. Fi żmien kienu jsiru dal-parties vera ta' Fi żmien kienu wkoll irrestawraw propju l-istatwa tal-Madonna tat-Tama. Ovvjament, edha fejn il-baħar esposta għal dawn l-elementi kollha, imma kienu ranġawra wkoll id illi b'xi mod jew ieħor kienet tqaċċitilha. Mhux f'xi wieħed minn dawn il-parties li qed issemmi l-party. Tieni ċans ngħid. Le, darba ġej party hawn f'Santa Marija, anke video għandi għandna. M'hemm xejn. Ma fxekk u xekk, ma ftakar xejn, ma kienu parti, u xtaqt ngħidha biex jekk kien hemm xi ħadd miegħi almenu kun jaf. Ħanajdilkom xi ħaġa bis-sugu. Illi fuq din il-bajja kien ġi iffilmjat film, illi da l-film kemm kien għala skandlu fl-1968. U l-film kien jismu Can Hieronymus Merkin Ever Forget Mercy Hampi and Find True Happiness. When you gotta go, you just gotta say goodbye. This Eskimo buys a big refrigerator, and he has it delivered to the Yukon where he lives.
His wife says, Morris, what are we going to do with the refrigerator? We can't even get it into the igloo. The Eskimo says, Kamchatka, darling. I've always wanted a summer home where the light goes on. Għawi, ħed jew ġabra ta' films. Film, kien Ta' Judy Cornwall. Corn, eżatt, Cornwall. Dik li kienet ħanajdilkom mini. Kontu tara ta' Mrs. Bouquet, Keeping Up Appearances, Daisy. Daisy, issa. Din l-attriċi kienet proprio kena daqxej xeni. Oze fin-1968 ma kienet ta' zaħira, tajjeb. U anka kienet tkun bil-miniskirt li għal dak iż-żmien għal għawdex kienet ċaġa kbira. U kienet tajt illi fit-triq in-nisa dak iż-żmien, in-nisa kienu joqogħdu jajruha anke taf kif jobsqu fit-triq ippru għalija u l-irġiel kienu jiġu jistaħbew fis-sand dunes biex jaraw daqsxejn laħam. Għalek protetti ma l-sand dunes. U taf kienu għamlu wkoll? Kienu għattew il-Madonna biex jisab bħal speċi ma tiħux skandlu bis-srieta kollha. U leġenda marbuta mhux essaċ mal-Bajja imma ftit iktar l-enfu li sfortunatament ma nistgħux immorru taf għaliex? Għaliex? Għax jisfronda. Jisfronda. Hija il-leġenda tal-Kalipso. Illi bażikament dak kien hemm u lissa li dak kien ir-re ta' Itaka. U l-laws. Le. Kienu ġejjin b'vapur, inkaljaw, spiċċaw x'imkien hawnhekk u Kalipso, ma Kalipso insomma għamlu 7 snin sħaħ jinħabbu. Imbagħad u l-sen li ddeċieda li jmur lura ant il-mara. Wara 7 snin, U ħaditu? Naħseb ħaditu imma Kalipso għada hawnhekk tistennieh biex forsi xi darba jiġi. Erba' eżon Kalipso, imma insomma din hija il-beach illi ħaqqa tieħu x'taħseb inti? Il-Blue Flag. Għandha dis-sena ġew tawiela. Tawiela? Ma niskanta b'xejn vera sabiħ. Allura tiġi waħda mill-aqwa bajjiet li għandna fl-Gżejjer Maltin ukoll. U issa, sinjuri, wasal il-moment li aħna tant inħobbu nistennew bħerqa il-moment tal-birra. Isma' għandek u għallit fuq għax jien għandek xejn fuqi. La, għasjen, mandiċ. Kif ħanam? Għanafx, mux inti kollok toffri. Issa nispera li tu għax lawċin. Ejja, ħanarab. Għal għanna n-topp, għanna bżolla jnuna minn għandek. Għanna dejjem nalqu l-feature. Nieħdu birra. Emma mandiċ flus. Nwaħlu l-ek zewċ umbrelel u forsi toffrinna birra. Spera ma jfottinix, tira tal-birra. Għajjajt nara? Nara. Bes xolkom, Għadda fil-ħodu hija xogħol. Naraw. Tijuru saħra li? Jura, jenu. U 50 għalik, għax dim tinqas minnu. Għajjina krajta u kol. Thank you. Thank you. Għamma naraw kemmu birra. M'għandniex aħmar blu bissa. Nirringrazzjak, hej. Thank you. Sorry. Ħattina xi ħaġa issa. Iva mella xixtiequ birra? Birra mill-lew, birra. Zgur tistaw. Mhux birra għani. U wara dak ix-xogħol kollu ħaqna birra li qlajna bl-araq ta' xbina. Vera, iktar birra qasdim tal-hija f'ħajti. Mill-ar ta' mixta. Għar Lapsi, is-Siġġiewi. L-Għadira tal-Melliħa. Delimara u l-inħawi f'Marsa Xlok. Il-Bajja ta' Ħondoq ir-Rummien il-Għawdex. U dawk huma l-bajjiet li fadal tinsewx biex tivvutaw li tridu tagħmlu għalli tafsu l-link u taħżlu il-bajja favorita tagħkom. Aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla u nfakrukom tafsu like fuq il-Facebook page ta' Infrastructure Malta. Saħħa.